Flerbo shinta ottubru ta dinissena il Knisia Universali ti celebra jum il missioni. Il kol nifmu li aħna msejħin biex inkunu disċipli missionari. Kull fejn qegħdin iridu nwasslu x-xhieda tal-imħabba ta' Ġesù għalina u d-devozzjoni tagħna leh. Mod speċjali bis-solidarjetà tagħna mal-proxmu. Imma f'dak il-ħadd partikolari aħna niftakru f'tant nies ġenerużi, saċerdoti u anke laiċi li jagħtu ħajjithom f'partijiet imbeda minn pajjiżna biex ikunu ta' servizz għall-komunitajiet lokali u jwaslu x-xhieda tal-Evanġelju. Il-ferħ tal-Evanġelju. L-għaqda li jġib il-messaġġ ta' Ġesù. Aħna nifhmu kemm diffikultajiet jiltoqgħu magħhom il-missjonari, b'mod speċjali f'sena li għadha mmarkata bil-pandemija tal-COVID, il-missjonarji tagħna qegħdin jiltoqgħu ma' sitwazzjonijiet tassew diffiċli. Ħafna minnhom jiltoqgħu ma' popolazzjonijiet sħaħ fil-villaġġi imbeda fil-muntanji jeħdejn ix-xmajjar li m'għandhom l-ebda tip ta' faraġ u komfort mediku. Hemm diversi missjonarji Maltin u Awċin li mhux biss qegħdin jużaw ir-riżorsi li nagħtuhom biex ikomplu ix-xandru l-Evanġelju imma biex ikoll ikomplu l-kman ta' Ġesù li d-dixxipli tagħhom il-qawwa li jfejqu. Ifejqu wkoll permezz tal-mediċina moderna. Nixtieq li f'dan il-jum missjonarju partikolari tal-2021 nitolbu ħafna wkoll għall-missjonarji tagħna imma mhux biss għall-missjonarji kollha tal-Knisja Kattolika li qegħdin jaħdmu f'sitwazzjoni diffiċli milquta mill-għarar, milquta min-nirien kbar, milquta wkoll mit-terremoti. F'dawn il-popolazzjonijiet li aħna niltaqgħu magħhom fuq l-aħbarijiet hemm ukoll laċċ għall-kelma ta' Ġesù, għall-ferħ ta' min iħossu maħbub u maħfur. Kull għotja tagħna żejra kemm iżejra hija qatt ta' mħabba li jagħmel kuraġġ lil dawn ħutna li mhux biss qegħdin jagħtu ħajjithom imma wkoll qegħdin jiltoqgħu ma' Ġesù fil-proxmu.